Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. We need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Għanna il-Mark Doneo, mhux bżonn ta' introduzzjoni, kulħadd jafu. Qegħdin il-White Rocks. Qegħdin il-White Rocks, ħanamlu l-esperiment tas-soltu, ħanajdu la Ghost Hunt, għandna xi apparat magħna. Mark għandu l-K2 meter, dak li huwa electromagnetic frequency meter, u jien għandi tri-field meter. Barra minn hekk għandna l-piramida li kellna l-aħħar darba magħna, il-Flux 2, dik ħanużawha biex nikkomunikaw ma' xi entità. Ovvjament insaqsuha xi domandi, diġà bdejna nara bdiet tixal. Naħseb jista' jkun. Mhux jien ma ċalax. Ifhem, inti żgur li le għax dik in-naħa xalet. Issa dik taħdem ukoll. Issa qabdet lilek Mirkox, qiegħda sensittiva għal 30 meters. Ġifieri jista' jkun qed taqbad lilek. Jiena kont ħlieft li ma nagħmilx Ghost Hunt oħra kejt, Mala talabni Mirko, u Adrian. Lix lilek qatt ma tqajtni, ġifieri mhux se nikkumplimentak fil-vojt ngħid ġejt ħabba fik għax illum tqajtni. Mirko ġejt, kont ħlieft ma nagħmilx fucking Ghost Hunt oħra, ma qegħdin hawn. Għamiltom dal-affarijiet, għamilt balla Ghost Hunt fil-2010. Ma temminhomx ma. Le, ma nagħmilx bi-ghosts u bil-ispiriti u jiena minn l-ispiritu tan-nanna jew tal-bużnanna jew whoever li jiġri xi ħaġa, li nħossu xi ħaġa, li nesperjenzaw xi ħaġa, mhux tal-li tkun preżuntus tajt ma temminx għax jien wieħed ġraw li dal-affarijiet. Miex it-tip li ma għadniex wara li esperjenzajta għaw xi spiritu, men għadni qatt maltqajt ma' muntanja ola ta' bullshit daqs dik jien. U niqpa' nemmen sakemm iddum ħaj li dak kollu bies. Imma it's fun. It's fun. It's an experiment. Ija, u m'għandix regrets li għamiltu. So mhux xi ħaġa ġifieri li u għadni sal-lum għalkemm ma tantx ninħasad malajr mix-xejn, però still moħħok jekk iddaħħallek innifsek fl-ispirtu biżejjed. Suġġestjonali lek innifsek jak bla trabil ta' xejn. Allora it's fun, inħobb nibża, nħobb nitħaq. Nħobb nibża wkoll. Fakk tista' naraw. Jiena naqbel ħafna miegħek ta' ġifieri dal li qed tajt huwa kollu minnu. Jiena lija daw l-affarijiet daw pereżempju dal-equipment li hija kollu bullshit. Però qegħdin nagħmlu esperiment. Biex naraw li jekk pereżempju jekk inti għandek l-apparat tiegħek, għandek 4, għandek 5 apparat. U da ħajmarka xi ħaġa, mela jiena ħnibda nħokk rasi ngħid mela qed jiġri xi ħaġa.
Issa, ovvjament, jekk aħna mhux ħanisimgħu host biss, għax jiena host ta' ġebla di hawnhekk qegħdin ġo post. Li ħfef ħaġa fid-dinja. Derelict, rajt ġiet ta' ġebla għadda Ġurdien, għaddet qattus għadda kelb whatever. Hawn nies jista' jkun li hawn nies magħmulin ukoll. Ejja. Ħaddit li mirasi. Ġifieri dik hija waħda iktar minn dik nibżajjen, iktar mill-li ghost, iktar mill-li spiritu. Fimt? Għax dan ma tafx bniedem ikun qed jarak jagħmilek xi ħaġa anki jaqtak. Le, jalla le. Le, jalla le. Li wadbilna, wadbulek lura. Le, hekk wadda bombat noħroġluh minn ġol basket. Dajjel. Le, ma biex nippruvaw. It's fun. It's fun. Tanto fun li ktibt Sensibility, fuq il-Ghost. L-aħħar movie li ktibt fuq il-Ghost. Għandi movie ġdid qed nikbu issa fuq tajdi allura la mhux inti kollok bullshit dan jew. U le, il-way kif trabbejt, ġifieri fid-dar fejn trabbejna kelli esperjenzi, jew ma kellix esperjenzi żgħar. Tirrakkontanna waħda? Kif? Tirrakkontanna waħda? U l-losti kemm għandna tul hawnhekk. Waħda mit-tajbin net għax li tirrakkonta li meta tkun waħdek l-esperjenzi li kelli waħdi għalkemm the weirdest. Imma waħdek m'għandekx provi, ġifieri jekk ħatajt li inti darba kont li qed waħdi tajt li u der li santu wistin l-ost jagħmel kien fis-sakra jew kien itripjat jew hekk. Allura l-iktar nħobb nirrakkonta pereżempju waħda mit-tajbin konna għadna namrati jien mara. Konna għadna ġejjin minn movie tal-aħħar il-belt. Tħanna d-dar u aħna deħlin il-fis ċappa ħara tal-klip, kien hemm minn kollox St. Dominic's Ring. U dik titħa u jinnidaj u kif tħanna neħħejt iż-żarbun l-tnej. L-imġabsa fatta ġewar minn imma fil-bitħa interna. U tlajna, insomma, kienna whatever, konna għandna t-ninnamraw. Imma kien tard. U kien hemm storja oħra mill-titħa. Jien naħseb għadna naraw ritratti. Issa nistaqsija. Kien hemm episodju ieħor jiġifieri within dan l-episodju fejn mort niċċekkja ħallew li xikel ħuti, ma tandhom tiklux kollox, ħallew li mort niċċekkja u filli niftakar li rajtu fuq il-kuker, fuq il-gali, u filli meta żarmajna biex ngħidlek u sejjer id-dar ma kienx qiegħed hemm u kien qiegħed ġol fridġ u kien diġà konġelat, kien diġà taf jiġi bil imma ma tajtix iktar ħsieb. The weirdest part kienet l-għadha fil-għodu qajmetni ommi, tkellimna ħażin għax aħna mill-belt. Foxxajnej kien bdittajdli ma tarawx għal xejn ildikom għal fejn timxu. Il-żarbun tiegħi bil-maħmux b'kollox kienu parkjati wara l-bieb tal-kamra ta' soda tiegħi u tanaċ waħda iva u waħda lem ċabsin bil-ħara tal-klieb. Issa tgħidli ħmar il-lejl? Le, huwa ħalfija, ġifieri dakinhar stess huwa ħalfija biex jieħdu sormu bija. Meta qalli le l-way kif qalli le u way kif ġew l-affarijiet, emmint li ma kienx hemm foul play minnaħa. Minnaħa normali. Kienet xi ħaġa human sat dak iż-żmien, issa again għadda żmien u għalkemm il-memorja issa issir fażi ma' ċerti affarijiet. Ma tafx kif inhu the human brain, isu ma tirrakkuntaħ b'ċertezza, tirrakkuntaħ with the sharpest of detail, imma l-memorja tiegħek tkun diħob nirrakkuntax kien hemm Louise miegħi, ġifieri Louise m'għandix ġaxin għandi, imma ġifieri ħan nikdeb jien biex impoġġi hekk jien mista tikdeb ħalija fuq daxxiet. U kellna oħra meta konna ħafna l-istess id-dar tal-mami hemm iktar stejjer minni. Ma di konna qegħdin jiena hija u oħra mill-belt konna organizzajna kompetizzjoni tas-sabatija dak iż-żmien kien naħseb l-80s kien, mhux naħseb l-80s, alla kien kont għandna l-iskola, l-80s ta' sabatiju. Konna intellaw biex norganizzaw għadi s-sibt u kellna d-dar għalina s-sibt u għandna kellna games tagħna. U kien isu lik u jiena l-players tiegħi kont nisbuħhom kont fissat fuq dal-ostja sabatiju. Imma anyway għamilna lik jiena kont lik dak kontra dak u l-ewwel logħba jien u bdejna jiena u inti jiena kont il-king tad-dar ta' sabatiju u nitlifa l-ewwel logħba u għax kont asshole. Bħet madniġ, imma dak iż-żmien probabbli kont iktar. Batt il-ballun, sabbattu samtu, u kien l-unika ballun li kellna. U hija u daw stjestu, għattilhom l-essa naqbad u murnixxi dak iż-żmien 50 cents kont ixxi su borza bi tlieta. Ma kienx il-bot ħafna, 10 minutes, on stationary.
Anyway, mort nixtri meta niġi lura insib lil-ħoti lil-ħija u lil-sabna fil-bitħa interna msakrin minn fejn ħriġtiena. U qed ikellmu ħażin lil xi ħadd fix-xaft fuq. U huma qed ikellmu ħażin lili. Qed nismagħhom joffendu lili, ġifieri jien qed noffendi lilhom, bdejt nitfalhom l-ilma qed jgħidu li huma. Jien meta tħalt qed narhom sejrin hekk u jidaw bħal li konna tfal. U ftaħt il-bib tal-bitħa, speċi ma' min qed tiġġieldu. L-istorja tagħhom kienet se jiena mort nixtri l-blan u ġejb il-blan li jiena sakkarthom u mbagħad tlajt fuq qatt noffendihom minn fuq minn ħareġ fil-bitħa beda jitfalhom l-ilma. U dakinhar għadna lew xi ħadd mhux hekk the logical explanation. U ma bdew jgħidu li inti qed tilhom mortant li rawni. Huma qalu li raw. Inti bleħnek kollox. Ostja mimik. U tlejn għadna fiċċu d-dar ħafna kienet għalina ġifieri kienet esperjenza. Issa again tista' tispjegadi. Kieku kellek tmur fl-estrem tal-loġik. Sewwa li kollha raw li kollha semgħu leħni naqra jibsa x'kien hemm aħna konna sitta b'kollox, ġifieri kienu 5 tfal. Imma naħseb. Fil-folklor dik qed issejjaħ mimik. Ġifieri xi ħaġa entità isa tieħu sembjanzi tiegħek biex titħaq ħaddieħor. Għaddejt minnha jien ukoll. Joffendihom. Kombinazzjoni semmejta reċenti, konna mistednin għand ħbib tagħna. U bdejt ngħidilhom li darba kelli ħija kien jaħdem kien jaħdem ġobar u għammi ma kienx tieħu pjaċir li kien joħroġ wara x-xogħol insomma. U konna miftemin li xi darba l-ħares qatt jinsa ċwievet. Jgħid li mitti għax kienet l-unika tieqa li tagħti għal ġotriq li kienet reachable ħanajtek mill-bankina. Jien kont rieqed, ġifieri naf x'ħatajli, diġà naf x'ħatajli għax għaddit li minn moħħi. Nisimgħu jgħid li ftaħt it-tieqa qatlu hawn Merf. Għalli iftaħli għallex insejt ċwievet, ġifieri ma qallix kelma waħda, iftaħli għax insejt ċwievet bleħnu. Ejn għatlu ejja. U mort ftaħtlu l-interkom, u ovvjament ftaħtlu l-bib tal-fletta fuq. U da ma ġiex. U nistenniħ, su xi 3 minuti nistenniħ. Da kemm il-lost jaħajdum biex idur il-blokka, għalla biċċa blokka. U ma daħal ħadd, inżil talaqt il-bib tisfel, tawwa l-barra ovvjament u ma rajt il-ħadd, tat-tissafa ta' t-sekkieri ta' jidħol. U jiena tħalt fis-sodda. Kif tħalt fis-sodda, isninkwitajt tat marċi ħalli l-ħija barra. Arġajt qomt. U mort mal-bib ta' barra, ftaħt il-bib biex għal-ġol komun, u kien dlam, ma kien hemm ħadd ċal barra, ma kien hemm ħadd. Għattimma jena qed niġġennen għat jena. Smajtu. Smajtu, ċert li smajtu. Immurru nsibu riqet fil-kamra tas-sodda tagħhom, ta' ħuti. Jien kont noqgħod fil-kamra għalija. Mort qajjimtu, għatlu sma' Melf, għatlu inti, għatlu bdejta jgħidlek li mitti għalli le. Għatlu, inti issa tħalt għalini li għalli minn nofs il-lej, għalli xinsejti ċwivet, għallu fetħit l-mami. Nesa ċwivet. Estrejna. Kienet stramba. Le, cool. Dal-istejjer nħobbon wisi. U jibqaw ġo moħħi, nibqa' niftakarhom. Again, minn għarman disrespekti għalijat, għax nemmen lilek. Nemmen li jekk inti għattajt li issa jista' jkun li qed tikdeb ġifieri. Imma ġeneralment il-waħda mill-aktar affarijiet li affaxxinawni meta nitkellem ma' nies bħalek u kellimt ma' ħafna. Ostja, they believe x'qed jgħidu. Ġifieri li ġralhom, kif ħadd innegati mhux titkum jasħu biex tinnega li bniedem jgħidlek ħassejtek, però again diffiċli. Ma naqbis dik il-konklużjoni ngħid kien ir-ruħ jew kien is fucking around ma naħsib dal-affarijiet. Għadni f'dak l-istat, mhux għadni ġifri hija f'dak l-istat li ngħid kemmu kbir il-moħħ tagħna, kemmu kbir l-univers u l-moħħ tagħna biex itina daw l-esperjenzi li mhumiex what we think they are, mela what are they? X'inhu mal-factors apart pereżempju l-ħajja jew anke di tal-sleep paralysis ma li mhux sleep paralysis gravi ġrat li fised mhux fenomenu supernatural. Sleep paralysis imma fenomenu xorta istrina isu out-of-body experience. Fenomenu naturali dak. Imma still weird, still isu mhux supernatural imma lem kieku mhux spjegat b'mod scientific min jgħidlek menna kont imqajjem imma
Isu oġġett supernatural, meta l-lum nafu nispjegaw scientifically. Imma uħed minn dawk ir-rakkonti, uħed minn dawk is-sensazzjonijiet. Li jaffaxxinawni, Kiti, jaffaxxinawni ta' vera, għax ngħid kemm kbir il-moħħ. Il-misteru sabiħ. U hija naħseb l-iktar ħaġa li il-bniedem dejjem ifittex. Sawax il-bniedem m'għandux mhux kulħadd. Mhux kulħadd, għax hawn minn rieqed. Jiena ngħidulhom hawn nies riqdin. Hawn minn m'għandux kwiet. Hawn minn letteralment jinjora kollox il-kelma ignorant jiena lija mhix ignorant li ma tafx. Li inti tinjora. Fimt? Però mbagħad hawn nies illi bħali pereżempju I question everything. All right, jien nemmen illi jeżistu entitajiet, ġifieri barra aħna l-bniedem, jeżistu entitajiet li aħna ma nistgħux narawhom. Però mbagħad jien għandi diffikultà, daw li jgħidulek mejtin u mhux mejtin u dawn huma rwieħ. Dik għalih. Għax imbagħad ngħidlek ma x'imkien iktar lej ma nistema stupid għax isni ma nafekx biżejjed, ma tmur lej l-okkult, ġifieri tmur lej demons. Esoteric, demonology. Min jafek se imma ma nafekx daqshekk, ġifieri. Mhux bil-force demons, għax jien naħseb illi jeżistu entitajiet, aħna ma ngħidulhomx tajbin u ħżiena. Imma nemmen illi hemm entitajiet illi jippruvaw jittrikjaw il-bniedem għax jiena għalija aħna d-dinja tagħna l-fiżiku qisu Disneyland. Jien hekk naraħ li huma din jiblaħ f'sorna bejna. Għax kif tispjega. Isna aħna qegħdin mhux simulation, ma simulation soap opera. Ara daw il-bolo ħaw qegħdin awġu dik il-kamra ħantihom qata' pupp jinżel ġaħat minn dak it-taraġġ. Hemm xi ħaġa kbar minnha qed jilgħab magħna. Dili għattajta tax-xjagħti oħti pereżempju mal-Jehovah Witnesses. Nsiduħu għalli għana, ma ngħidlek xejn li ma ngħidx lilha ġifieri, imma jien mhix reliġjuż. U kieku kelli jkollha reliġjon waħda li tkun tal-Jehovah. Fejtlu xjagħten si għandhom solid ħafna fuq, ġifieri jispjegaw l-entità tax-xitan bħalma spjegajta inti li dawn huma tricksters, dawn jiġu hawnhekk jieħdu l-forom. Anything, jistgħu jkunu ħbieb tiegħek. Imma biex jaqarqu bik u il-ghosts jemnu fihom ukoll u ghosts għalihom huma xjagħten. Infatt mhumiex erwieħ. Le, xjagħten. Fil-fatt tant huma solid fuq għadi dal-belief. Il-film jekk ikun fuq ghosts, ma jarawx il-film tiegħi, oħti bit-tfal tagħha ma ġewx jarawh. Ostja ma jarawx. Għax kontra r-reliġjon tagħhom. Imma interessanti li jispjegawh din xitan bħalma spjegajtu inti. Fil-fatt waħda mir-raġunijiet għalfejn ċertu religions bħal inti semmejt tal-Ġehova. Born again Christian. Anke l-Musulmani ma jemnux bi-statwi, ġifieri ma jagħmlux effigies ta' qaddisin u dawn l-affarijiet. Għax il-folklor jgħidlek illi dawn l-entitajiet jistgħu jidħlu ġo figura androġena ta' bniedem, ta' persuna. Għax skont il-folklor qed ngħid. Demon ma jistax jippossessak jekk inti ma tieħx il-permess li jidħol. Issa hemm ħafna forom ta' permess. Mhux inti qed tgħidlu ma tħol fija, hekk qed tagħmel open invitation. Imma pereżempju, waħda mill-folklor hija u dina ġejja anke mill-lor tal-vampirizmu, tal-vampiri. Da li għattajt jaqleb il-popular culture. Eżatt, pop culture di. L-eddamin. Eżatt, diki. Il-vampire ma jistax jidħollok ġodarek jekk ma tistidnux. Issa u jista' jittrikkjak biex inti tistidnu. Mhux hekk. Ħabbatlek il-bieb. Bħalma għamel lilek. Eżatt. Ta' farsi ħok, kif taħli? Pereżempju, waħda skont il-lor, waħda mill-affarijiet l-ar li tista' tagħmel li meta jgħajatlek mimik, inti tajlu għaw. Għax inti hemmhekk stidintu. Għax inti qed tistiednu qed tajtu permess ikelmek lura. Il-fatt li jiena ftaħtlu l-bieb, hemmhekk erdajtu. Bekk isiru l-istejjer milku, bekk isiru l-film, se tisma' kemm huwa sbieħ. Għax isiru l-postijiet. Min idea eżatt, ekku. Il-ghost story li qed nikteb il-ġdida kombinazzjoni għax di mhijiex folklore tal-ghosts. Imma l-ghost story li qed nikteb issa għandhom waħda minn daw ir-rules hija di li dan it-tifel il-mejjet l-ispiritu li qiegħed fl-istorja tiegħi ma jistax jħontjak
fid-dar tiegħek jekk ma tgħidlux. Ja taqdon jew inti idħol, jekk qiegħed idħol jekk ma tagħmilx hekk mhijiex folklore tal-ghosts traditional imma adottajta għax toġobni dik l-idea li you have to let them in. Tagħmel riċerka. Mhux hekk? Ovvjament. Bil-fors. Ġvinti d-riċerka ħanajtek għamilta taf fuq xi xeddin nitkellmu. Mhux hekk. Imma in popular culture bħal speċi ħadd naqra theatrical creative license. Baċċa ħaġa minn għamel għal-vampiru l-ewwel darba qabad għamil folklore ta' reliġjon. Eżatt. U jien adottajta għal-ghost story tiegħi. Għal-baqala ta' biex. Issa notajt ħaġa. Ma taħjer ġodi. Sakemm innampalla hawnhekk da ma daq xejn. Le. U ma mel xejn. Ma taħx każ dak darbtej. Dak darbtej vera. Jista' jkun ċemplet li ommi. Għanna rażun. Le, daka ma jaqbadx cellular data u hekk ma jaffettwaħx, ma daw iwa. Da ġifieri jekk pereżempju inti għandek il-mobile jidħollok messaġġ ħajduq. Pereżempju jekk naqbad iċ-ċavetta tal-karozza tiegħi suppost u nagħmel hekk. Għana għannek. Kapaċi jduq. Qed taraħ tiegħek? Jitla jaqra. Jekk naqra iktar sensittiv minn da pereżempju. Dan jkollu dik ngħidu la jiena buffer biex u ma jaqbadx il-sinjali kollha. Mela issa Mark, ħanamel dik xi ħaġa li jiena s-soltu nobgħod nagħmel. Insaqsu l-mistoqsijiet. Ejwa, l-ostja tiċċajta. Tiċċajta. Sa tagħmel ħansaqsu. Ħansaqsu xi mistoqsijiet, ħanamlu dak li għadek kemm attinti l-ewwel, illi nistiednu ġabdej nara. Li ħanistiednu xi entitajiet jersqu viċin tagħna. Issa, jekk ħanejdu l-entità tersaq viċin ta' dik il-piramida, sewwa l-Flagstow, jekk tersaq fuq in-naħa tal-lemin ħatixa l-aħmar, fuq in-naħa tax-xelluk ħatixa l-aħdar. Issa dik tista' wkoll aħna u nsaqsu nagħtuh instructions illi iva ejja fuq in-naħa tax-xelluk u tixa l-aħdar u t-doq u le tixa l-aħmar. Iktar ma jersaq viċin tagħha iktar ħaddoq. Pereżempju hekk ara ħresaq xi ħaġa diġà għandna udjenza. Diġà għandna l-xi ħadd qed jismana. Kemm innampallaw hawnhekk dan ma daqqew xejn, dak ma xalx. Le, jekk xal ma tgħidx każ. Ma tgħidx każ. Ma dawk daqqew darbtej. Ma dajduq. Mela, nibdew nagħmlu l-ewwel mistoqsija. Hawn xi entità magħna, jekk hawn entità magħna għandna dal-equipment tina sinjal ixal il-K2 meter ta' Mark, it-trifield meter tiegħi u hemm dik il-piramida wkoll. Da flicker jaħdar, eh? Normali tamma. Konna jaqbad xi. Disappuntajt ruħ, se tiġi tantan. Hawn xi entità? Trid tikkomunika magħna? Jekk hawn entità hemm dik il-piramida mur fuq naħa tax-xelluk tagħha u għajdilna li qiegħed hawnhekk u x'all-bozza l-ħadra. Hawnhekk m'għandix readings jien. Inti xejn? No. Jekk hawn xi entità trid tikkomunika magħna, tersaq viċin tagħna u tixgħalilna l-equipment. Hawn xi entità qiegħda ġu dan il-binja u tersaq viċin ta' dik il-piramida torina li qegħdin hawnhekk. Qegħdin nistednuk tikkomunika magħna. Issa ċ-ċans ġaqtu waqqgħu hawn. Le għallek. Kif qalli le, jekk xara? Il-ħamra. Il-ħamra ġi fil-ma. Ħamra tfisser le. Ma leċiex. Saqsejtu.
Għatlu issa ċans, qabel jaqgħu l-ma. Ma jaqax l-ostja. Dal-gvern sa jwaqqaw, u tista' mhux tbum tajt le? Tridu jwaqqaw dal-post. Iva jew le? Jekk le xal il-ħamra, jekk iva xal il-ħadra. Arġajlu Mark il ħajwaqqaw. 100% sa jaqla, saħlu hekk. Jekk la kemm tajjar il-mara jekk tisma' din il-biċċa. Jekk hawn xaw entità. Imma issa ċans, 10 botija oħra u minn kollox ma nar, tista' għamel is-sinjalu ixar xi ħaġa. Urina li ma triduħx iwaqqaw dal-post. Arġi xalu fuq l-aħmar. U għersaq fiċin taħħa li Torina li qiegħataw. Ġifieri kieku għaddiet qed naqannejk, issu jekk tgħaddejjin naf dubbina viċin tiegħu dak tixalu. Provajna ta' Mawx dubbin. Ġifieri ma biex jitriggerja il-warmth xiex. Ara Mark, proximity, ġifieri jekk tgħaddi xi ħaġa minn magħha teknikament tixal, ġifieri wirdiena nimmaġina ħadd ixalu. Ġurdien ovvjament ħadd ixalu, ma mbagħad jien ma naraħx għax nitlaq. Sibni fil-karozza tiġa l-estartjat u ħalli kollox warajja. Nimmaġina li jekk tersaq xi ħaġa fiċina tiegħu, ejju tfaqqa. Issa ma nafx dubbiena nemusa m'għandix idea. Jo forsi dak l-equipment moħħxi. Jista' jkun u jagħmel random jista' jkun. Sakemm konna nitkellmu l-ewwel xahar darba darbtejn. Issa għax qed tissemmih qed jistħi. Dan boq xejn. Xejn, dak xejn, da xejn laqqas. Darba Mirko kont di waħda mit-tajbin, imma di kont waħdi. Kont naħdem ġo Kxina, ġo fabbrika tal-ikel, fabbrika żgħira. San Ġwan. Kien iż-żmien kont għadni fit-teatru. Dik il-ġimgħa kooperazzjoni kien Production Week u minnu fit-teatru bħali jaf Production Week li tkun. Ma tkunx taf fix tħalt id-dar, ma inti tkun fil-għodu għax xogħol normali, kont nkun imkisser. U għan kont fis-sitta ta' fil-għodu kont niftħu il-post biex niprepara li kell. Kont nkun waħdi. Waħda mill-għara affari kelli breakdown ta' Ġesu Kristu naħdem dal-post. Biex qed ngħidha biex indaħħa, qed ngħidha kien dark period għalija. Waħda mill-iktar affarijiet jobs li kont nobgħod nagħmel f'dan il-post li l-boss tiegħu kien tal-ostja. Għadni nħobbu għalli għallimni u għaċ-ċans li tani kien jaf li mort napplika liħ dak il-ġob. Kien jaf li kif insib ġob ieħor sa naħrab u għalli kien jaf min jien mit-teatru hekk imma whatever. Robi. Jalla jara podcast, nsellimlu minn hawnhekk. Waħda minn affarijiet li kont nobgħod nagħmel kien depressing, kellna borma fonda hekk kif. Konna nagħmlu t-tiġiġ fiha. Ġifieri timli bl-ilma tal-t-tiġiġ. L-ar kont inħossni depress tal-alla naħsilha. Ta' ideala. Meta kont nkun nofs li minn ġo fija di rostja borma naħsel. Ħossak it-tiġiġ. Moħħ kien jiffakja, kont nkun wies indejja. Anyway, darba ħsilta, qed naħsilha dik u hija dark ħafna u kif inqum hekk minna, kont waħdi bħal-post. Xi ħadd tajjat li, imma u ma' widnejja. U mhux jiġifieri mhux tal-li smajtu, tal-li ħassejt in-nifs tiegħu ma' widnejja. Ovvjament ma kien hemm ħadd jiġifieri ħassarni. X'għamel dak il-ħin mbagħad? Jo ħassarni hemm f'dal-post għax minnu minn San Ġwan jafa din Minn San Ġwan. F'dal-post kienu qatlu kok. U propju ilu, ma nafx hekk hux fis-70s, fis-60s. Fejn hu dal-post? Isni qed niddejjaq ngħid eżatti fejn qiegħed minħabba l-kumpanija li qed taħdem hemmhekk, imma qiegħed fit-tarf. Isek qabel titla' lej tinżel fil-wied kollu, fit-tarf qabel titla' lej il-mini ta' Regional Road. Ma nafx, ma nixtieqx ngħid eżatti fejn kien, imma kienu qatlu kien 100 kok. At least jiena ma qatt ma fittixta fil-aħbarijiet dik fil-gazzetti antiki, imma
li mallem li kelli dakinhar kien qalli hawnhekk kien xef Taljan kienu qatluh f'dik il-general area fejn kont qiegħed jien more or less, jiġifieri s'issa kien xemm jew kien tgħidli allura mhux U inti kont tafa qabel l-istorja? Le, ma kontx nafa. Ma kontx tafa qabel. Di meta tngħidha lir-Robi għalli ħa ngħidlek. Issa again, allura qed nikkontradixxi lil nnifsi qed ngħid mhux ir-ruħ tiegħu dik mhux xi ħaġa suġġeriet li xorta ma naħsibx. Jiena mhux għax naf għax kieku naf tkun daqsxejn. Ħankun l-avukat tax-xitan. Tiġi minn Alla biex tkun. Ħankun l-avukat tax-xitan. Ta' vera ġifieri, ħankun għaskom. Kont rasek ġo Borma. Mela ovvjament inti d-demmet jitlalek għar-rasek u forsi naf ma nafx kif jaħdem il-moħħ eżatt. Imma jista' jkun illi inti l-pressjoni tiegħek talatlek għal moħħok u jista' jkun illi x'inti għad li għallek Mark. U vera ħassejt ir-rieħed. Imma jien naħseb illi jista' jkun illi jew ċaqlaqlek lil ma tawra widnejk. Għax lil ma tawra widnejk meta jiċċaqlaq ġieli jagħmellek dak il-ħoss isu ta' ilma. Vera, isu ilma dik il-krakjatura. Xi ħaġa ġara. U li ġara ġalni naħseb li xi ħadd tajjatli. Issem ħafna ħsejjes fid-dinja li jistgħu jistgħu isu xi ħadd tajjatlek, apparti li għalkemm niftakar. Ma kemm il-darba ġratlek li. Din hekk u f'perjodu fil-ħajja tiegħi ġieli kont dawn iktar minn hekk, imma bħala adult din hekk specifically hekk qatt ma ġratli, qatt. Episodju ieħor ta' meta bniedem ikun veru għajjin u f'xifer ta' kullu bien, isek bejħa torqod bejħa. Ħajja fiżika u tkun in a dark place fil-ħajja tiegħek. Dik kienet jiġifieri għalhekk kien ovvju li kien a depressing time għalija for various reasons, mhux se nagħtlu fihom hawnhekk. Imma kellna episodju ieħor mhux jien, missieri ġieli rrakkontajta di, ma nafx jekk jieħu speċi li ma ġar rrakkontajta darba oħra di. Id-dadi tiegħi jien minn dawn m'għandux reliġjon, m'għandux Alla, m'għandux Jagħta, m'għandu xejn. Trabbaltin u m'għandux bullshit ta' xejn. Ġifieri jibsa immens qatt ma qalilna xi bużu l-lotta. Jew ħobb jitkellem, ħobb jirrakkonta, jew ħobb idaħħa m'għandux minn dan l-affarijiet id-dadi. Xejn. Imma kien hemm perjodu li kien qed jaħdem ħafna. Kien qed jaħdem matul il-ġurnata bil-van wassal it-tfajliet tax-xogħol u tal-iskejjer għax kellu van. Immaġna fejn xinti tqum. U fil-għaxija kien jaħdem s-salin kombinazzjoni. Kien jaħdem barman s-salini. Dak iż-żmien kien Salina Bay Hotel. Salina Bay Hotel. Kien qed jaħdem ħafna. U kien ikun imkisser darba jirrakkonta l-kien ġej lura d-dar bi-transit u kien waħdu fir-review mirror kien hemm xi ħadd bil-qiegħda fis-sit ta' wara men. Kien waħdu. U kien tiela tal-law ommu? L-emmek kien jħobbu jirrakkontaw. Għalija kont semmejta dik il-podcast. U jgħid ġibet il-handbrake fil-ġemp tiegħu mal-bieba kellu turnavit għandu ras trasparenti safra, turnavit kbir hekk tgħidix għad kien iżommu fil-karozza menna fil-van. Ħareġ ġifieri jiġri qabad it-turnavit, ħares lej emmen li kien hemm raġel, ma kien hemm ħadd. Sewwa, imma l-fatt li dam ħafna biex jgħidli jiena hu. Għax again, ma kienx mhux talkative id-dadi li jgħidlek ma naqtax iġral, m'għandux, anzi, jekk jista' jkun ma nistax nifhem x'ġalu jgħid li bekk hemm mintu li ġrad di. Fhem, ta' toqataw, allura ovvjament imprinted. Qatt ma ġratlu u again kien in a dark period fil-ħajja tiegħu. U kien għajjien, physically, ġifieri kien għajjien. Moħħok jiffakja miegħek, issa kif u x'fattna forsi tkun suscettibbli għall-entitajiet jew għal xi spiriti, right. Jew inkella meta inti jkollok kif insejħu aħna low vibration, jattakkawk. Jiġifieri jilagħbu miegħek. Issa mxejna biċ-ċoħra, ġejna ġo kamra differenti. Ħanerġgħu nibdew nsaqsu l-mistoqsijiet, però darba apparti l-piramida għandna il-heat signature kamera u għandna ghost tube hawnhekk. Issa dan il-ghost tube mar kif jaħdem essaċ għandu bħal repożitorju ta' kliem, ta' sentenzi iktar mill-li kliem u kultant trendim jgħid ċertu affarijiet qiegħed imqabbad ma' speaker ħalli Mirko jkun jista' jaqbdu wkoll fuq il-kamera u ovvjament ħanerġgħu nagħmlu bħalma minna isfel. Ħansaqsu xi mistoqsijiet. U nerġgħu nibdew. Hawn xi entità
Qiegħda hawnhekk trid tikkomunika magħna, hemm il-Ghost Tube, għaddilna xi messaġġ. Għaw xi entità qegħdin nistidnuk titkellem magħna, għaddilna messaġġ. Jekk trid tuża l-equipment, tkellem minn ġo l-equipment, urina li qiegħed hawnhekk. Dan għandu sistema wkoll ta' qisu EMF. Fil-fatt hemmhekk ara għandek kalamita. Kif iħoss ċertu electromagnetic frequency jibda jaħdem. Sissa xejn waqt ikolli readings jien. La hawnhekk, la fuq dak, la radiation meter, laqas il-K2 meter. Hemm biological condition, mhix condition rari li tikkorrispondi ma l-ajloba ħoss imma jekk jinżel below 18, 19 joħloq frekwenza u d-dejjem ma tismaħħiex. Imma jiffrikja u jiffakkja xi ħaġa minn għajnejna. Mhux il-kulħadd. Kultant l-effett tiegħu li tibda tara grey matter. Ġifieri jkun hemm resonance x'imkien ħoss. Imma aħna ma nippikjawx, ġeneralment ikun jew 18 jew 19. Diet kont tallimta darba kellha li ma għandu xaqsam mal ghosts da, imma bekk tallimta dik, darba kien dejt nara dan fuq din l-għajnejk, fuq din naħa. Dejt nara hekk ishom shapes bojot, kultant u titiddur biex tibqa' għax tibqa' taraw. Tkun mbagħad tirrealizza qiegħda ġo għajnejk mhux qiegħda fil-post. Meta mort nara, meta mort għand tal-għajnejk biex ngħidlu isma' għandi xi ħaġa u kienet telat li growth ġo rasi. L-lum la għadni għaw spiċċat ma kienet xej. Dak ismi kienet a big deal. Imma bekk tallim ta' dik ġifieri li u kienet tigrava jekk kont nkun qiegħed x'imkien. U jkun hemm xi ħoss xi frequency. White noise. Bekk tallim ta' di tal-18, xilla l-frequency ta' sound ilu mill-ewwel jaħrab li. Hertz naħseb. The hertz. Ekku, below 20, ġifiri 17, 18, 19 huwa l-magic number. Ma jisimaw ħadd imma bħalma ta' ġili per eżempju jinnaf jibda jivvibra għall-wire tal-toaster, ta' ċilla l-law, għax ikun għadda motor, ma daħos ma bekk tal-lim ta' dik. Għax meta. So tkun it-tjuni fl-istess frekwenza, allora jaqbada. U kien jimmultiplika ħili ma li kelli mbagħad kelli nefħa ġo rasi mbagħad niżlet. Kienu għamlu li biopsi dik hemm mara dik kienet fucking kbira, ħsibt li kelli whatever. Mbagħad kienet niżlet waħedha, bekk tal-lim ta' dik. Imma it's a thing ukoll. Daqs kemm hawn fenomeni hawn affarijiet naturali. Pereżempju meta konna qegħdin taħt il-pont tal-Mosta l-ewwel darba. L-equipment iġġennen. Letteralment, it-tlieta li huma tliet oġġetti bil-kamera ta' Mirkop kollox, iqom ir-riħ, radiation meter idoq, dan idoq, il-K2 meter ta' jdejk idoq, kenna il-Vox, mhux dan il-Ghost Tube, kenna l-Vox. Il-ħin kollu jpalla, arġajna monna t-tieni darba, dak ma tkellimx, daw ma ċaqalqux, isu bħallhom. Aħna kellna hekk meta konna minnha msaħra way back. Wieħed mill-għar laqgħat kellna fak l-ewwel episodju u ma rridtux ikun l-ewwel episodju, mbagħad dawwarnih b'episodju ieħor iktar interessanti. Kien tat-Teatru Manuel, għadna ħajkun tajjeb hawn tat-Teatru Manuel, episodju moħħxi kien sabiħ estetikament, imma. Mark, però ħanajdlek, ejja nagħmlu mod vera jeżistu dawn l-entitajiet. Di mhijiex xi ħaġa li tista' tirreplikaha, tajli f'liema sens. Inti meta qed
you are relying on a third party, ġifieri qed Mhux jekk ġara llum mhux neċessarjament se jiġri għada. Eżatt, ġifieri din mhix xi ħaġa bħal gravità, jiena dejjem inħobb nġib l-eżempju tal-gravità jekk nitlaqda minn eidi, nitilqu miljon darba ħinstabat mal-art. Fair. Sewwa. Ma dan qegħdin nilagħbu ma' xi ħaġa jekk dejjem huwa vera. Illi jekk jeżistu dawn l-entitajiet u jien li letteralment qed jinjorani jew ħalli ma nużax il-kelma mhux qiegħataw. Għax dik il-ħaġa li stjaqsu mhux qiegħataw. Ma nafx, ma nafx. Irid ikun hemm a set of conditions, u mhux neċessarjament laqas 5 minuti oħra ma jafu jaħtu dawk l-istess kondizzjonijiet. Eżatt, ikun hawn kif għattinti dik ir-reżonanza jippikja dik il-frekwenza u l-equipment jiġġennen, jaqbad idoqqu kollox, pereżempju. Rajni għal-mosta. Daw tal-frekwenzi l-iktar li huma prevalenti jastja f'postijiet antiki. L-Ingilterra jaħilfu bihom, imma postijiet antiki u jkunu derelict. Copper wiring. Il-ma taħt l-art. Il-ma fl-art. Għax ovvjament jagħmel il-friction, jagħmel kif tajtaw. Ovvjament l-ilma huwa għaddej jagħmel charge. Mhux hekk? Sewwa, allura dal-equipment ħajaqblu. Meta jkun hemm ċertu sitwazzjonijiet fejn ġo post jiġri xi ħaġa ngħidilha traġika, xi ħaġa kbira. Bħal jinafja aeroplan jew car crash jew. Eżatt, u l-bniedem iħoss dik l-emozzjoni ta' biża' kbira. Allora naħseb illi qisu jiċċarġi għal post jew jiċċarġi għal erja li jkun fiha. ċertu enerġija negattiva illi daw l-entitajiet mbagħad they feed on it. U hemmhekk jibdew jimmanifestaw. Qisu bħal meta inti il-bniedem qisu batteri. Ma nafx hekk ovvjament nimmaġina rajtu The Matrix. Limu? The Matrix. Matrix, Matrix l-ewwel wieħed meta Morpheus jgħidlu lilni jew aħna batteri. Right. Għax aħna, wieħed mill-ikbar emotions li jħoss il-bniedem hija l-biża'. Dak il-biża' u l-imħabba kontra xulxin. L-imħabba il-kontra tagħha mhuwiex l-odju, l-hate, sewwa hatred, imma hija l-biża'. Għax waħda tiġbed u l-oħra timbotta. Eżatt. Issa, meta inti għandek post, għandek ġara xi ħaġa daqshekk gravi, daqshekk kbira, u ħallejt residju ta' enerġija warajk, daw l-entitajiet nemmen illi jiffidjaw fuqha u jkunu kapaċi jimmanifestaw kif għattinti l-ewwel ta' ġifieri at the right time. U nemmen illi mhux il-kulħadd jidhru wkoll. Le, qas jista' jkun. Fil-fatt tant huma events unique, tant huma il-combinations tant huma rari u unique li kieku ma kienux hekk. Kieku bit-teknoloġija li għandna llum. Sko. Kieku nirrikordjawhom dal-affarijiet bla trabil ta' xejn, mhux bit-trabil, mhux bl-inkwiet, kieku tirrikordjawhom isna nirrikordjaw jien naf għandna CCTV u badna ħallil diħem id-dar. Però hemm videos hekk, Mark, ta'? Hemm ħafna videos hekk u hemm ħafna ritratti, Mark. U ritratti jifhem, ritratti u videos. Again, ma rrit nimminima ara waħda per eżempju, naħseb smajtuha kont jirrakkonta storja John Bundy li ħassejt l-oħra rajt tajdlu qalbi rajt ma ta' bidem jgħidlek iltqajt ma' persuna ngħidha daħal fit-territorju tal-bullshit. U ma nkunx irid ikompli nisimgħu. Kif tisma' John jirrakkonta di għandikun kienet qed jippassiġġa x'imkien buġibba jew qawra ma se jiddejjaq John għax irrakkunta u qed nipprova am paraphrasing here u jiltaqa' ma' xi ħadd. U kelmu għallu kemm li ma nara lilek jew il-missierek whatever, u telqu, ma dak immejjed kien ilu issa qed nivvinta, ma nafx hekk kienx jumej jew ġimgħa mejjed. Imma tisimgħu jirrakkunta issa John mhux minn dawn li ngħid jien naf se joqgħod jivvinta for the sake li jdaħħaq għalkemm bidem ħelu ħafna. Temnu, sa tgħidlu mur inħexa John, ma tistax. Għax jekk bniedem jemmel li jkun lil xi ħadd jew sema xi ħaġa. Anka jien nemnu, ma nkunx qed naqal l-istess konklużjoni tiegħu. Ġifieri tgħidli ma jekk imejjed, I don't know. Allura ħjana naqal, la ma nafx, imma noqgħod lura milli ngħid jien naf meta kont qed nagħmlu saħra again u jiena notorious
to diverge li nistema super arrogant li ma nemminx jew li nara kollox BS, speċjalment jekk ikolli il-mediums miegħi, speċjalment jekk ikolli nies li jkun iridu jibżaw jew hekk l-ostja. Immur Madonna bil-kontra, isni kalamita, bil-kontra mmur. Ma konna qegħdin il-Palazzo Inkwiżitur il-Birgu u kellna bad day. So far kellna bad day, il-kamra il-ħitt il-kbira kamra li żgur sa naqbdu xi ħaġa kienet store room fejn kien hemm il-carriage tal-mejtin dak iż-żmien ma kienux jħorġu bil-Mercedes kellhom karettu kien storjat fuq u min kienet jieħu ħsieb ara kemm ilkom idduru bil-kamra men jifqu għamlu dik li ta' filgħodu u minni hemmhekk u kienet fucking waste of time kbira. U jien peress kont qed nipproduċi jien il-programm u għal kemm ma nemminx imma tinqeret men ikollok programm ħażin. Tixtieq li joħroġ xi ħaġa. U l-medium hekk hawn xi spiritu bla bla u għadda l-ħin batteries ħajmutu u batter kulħadd tromens du kollha ħudu l-break isfel normali. Kien baqa' li forsi I don't know 5 minutes battery fuq l-infrared camera fuq il-camcorder għatru ħanqpa' hawnhekk waħdi. Mhux ma nibżax għax waħdek minn moħħok jiffakjak. Mela. Imma għatru ħanqpa' sakemm tinħela l-battery. U this is on tape, ġifieri, u tfajt il-kamera hemmhekk poġġej bil-qiegħda sakemm tinħela l-battery. U kultant ngħid hekk hawn xi ħadd tagħmel ħoss man, jien għax fucking prick. U mbagħad pereżempju nidaj għaġa mhux se jidher ġo moħħi għax qabel tispiċċa l-battery. Eżatti qabel tispiċċa l-battery, eżatti qabel tispiċċa l-battery, ġifieri l-aħħar oġġett li rrekordjat it's on tape this. Ta' ġebla żrara qudiemi men, ġo kamra li m'hemm ħadd. U jien ħsat u waqgħet il-battery. U batti l-kamera men ma ħriġx niġri għax tħajt minni nnifsi imma twerwirt. Fucking twerwirt għattaw ġew għaw xi ħaġa u għaw xi ħadd. Imma is-saqaf beda jitfarraq. Le, mhux hekk, ma kienx u żrara. Isu tnejjek kbir inti minn x'imkien u għaddabtili li ma seta' ġrat, ġifieri ħadd ma kien se jagħmel għalili u ma kien hemm ħadd preżenti. Il-crew kollha kienu isfel. Kolla kienu isfer, kellna waħda mit-tajbin dak il-post again on tape, qed ngħid tajbin għax ikunu on tape. Għax dik mhux isu esperjenza li tajt ħassejta, it's recorded. Dak il-post li għatlek l-unika post li għamilna f'Imsaħra li ma kienx historical, post illum għandikun għamluh dar tal-anzjani, ħattart. Qed nirrekordja mela Louise. Għaskol għamlu Imsaħra, kol nifrimjaw. A ghost story fl-ispettur l-ewwel, imma fl-istess dar. Bekka minni Imsaħra fija, għax kena di l-esperjenza. Għax il-memorja tiegħi minn fakjata. Louise u l-atturi tfal kienu isfel. Data 3 sulari kienu isfel, kienu, I don't know, jew jieħdu l-lanċ jew jixorbu. U għana qegħdin ġi sulari fuqhom, qed niffilmjaw xi cutaways jew whatever. Allora jiena qabel recording, qed nirrekordjaw silence please u nirrekordjaw. U nisma' zotta tfal ma jiġu għal ħruġinu jwers u jgħajtu. U jiet on tape, jien nidaj, no! Bħal speċi, silence! Sowa, u t-tfal jitqu x'ismu, jinstemaw, darbtejn, ġifieri sikkittom għal xejn. Mbagħad ikkatjajt inżiltu qed noħodha ma' Louise. U l-mara temmina, u tajdlek, ma' minn istorbi, ma' tajd musan ħallihom u ver, tajd musan ħallihom jagħmlu storbju, it's on tape, id-daħ u lajat ta' tfal. Inti smajthom ukoll b'widnejk. Jien sikkittom, sibtom huma, sibtom it-tfal l-atturi li kellna. Imma smajthom b'widnejk jew kellek il-headphones b'widnejk? Le, b'widnejja. B'widnejk smajthom. Headphones ħadd ma kien ikollok li f'ta' sound. Ma kellix headphones. U ta' sound ovvjament samagħhom. Insejt immeħ, probably u li ġibidli l-attenzjoni, pero it's on tape. Bekka meta għamilna Imsaħra, għamilna kullum kien historical places bħal l-MCC, l-Tinje, l-Berġa tal-Franċiżi, il-Birgu. Di ma kienx historical place, ma peress kena din l-esperjenza għatta jammorru, ħana raw sa jiġri, ma kien ġara xejn fil-flakka. Imma cool, l-esperjenza cool. Jien għaddejt minn esperjenzi paranormali u semmejt waħda ta' tfal inti. Jien naħseb ilu ħabta ta' 20 sena ilu da li qed ngħidlek, kelli l-birthday u niftakar kien ċemp il-ħabib tiegħi għalli dak iż-żmien kont għaddej minn naqra żmien ikraħ u kien għalli ħanaddu għalik għalli ħanoħorġu. U l-mara t-talat ma rix noħroġ, għattan għandi xattejt. Għalli ħanaddu għalik, għalli mmurru għalli sawit rajn, għalli mmurru niklu hemm xi ħanut Chinese
Għatlu tlaqna rajt. U morna. U ma stajniex nsibu nipparkjaw imkien. U intu nieżel għal hawnhekk hawn il-kafe Chic jew hawn il-bandli hawnhekk insomma, Whiteline. Qabel ma taqbad il-ġerma, qabel ma taqbad il-Bajt ta' San Tumas. Hawnhekk hawn il-baħar u hawnhekk m'hawnx dak il-maluq jgħidulu dak l-ilma. Dik l-għadira. Hemm l-għadira. Hawnhekk hawn il-bandli. Kif iddur eżatt mal-BOV minn għalija BOV, kien hemm triq. Imħarbta kienet għadha bla tarmak dak iż-żmien kienet tagħlaq għal ġolelej. Din-naħa għandek l-ilma u din-naħa għandek id-djar, għandek il-bini. U ta' ħerġi minn ġo restorant u sejr lura l-karozzi sibna nipparkjaw hemmhekk. U jiena u ħabib tiegħi, fotografer ukoll, mixjin quddiem u n-nisa tagħna qegħdin warajna. U l-mara tiegħi għajtetli, qaltli xi ħaġa. U jiena qiegħed hekk ħdej sieħbi u dort għamiltilha waħdek. Dak kienu xi ma nafx, ma kienu tard, kienu nofs il-lejl, 11 nofs, whatever. Nara tifla, żgħira, ġejja tiġri hekk. U qed nismagħha b'wudnejja, ġej qed nismagħha giggling hekk titħaq. U qed tistaħba wara l-mara tiegħi u l-ħabiba tagħha. Il-mara ta' sieħbi. Sa dak il-ħin jiena għalija hija tifla. L-mara għamiltilha waħdek, jiena għedtilha it-tifla ta' min jien. Fimt, tifla ta' minni, tipo 11 nofs ta' billej, nofs il-lej, whatever, ma nafx kien. Tifla u eħda, għalla miex nara nis iktar. Aħna ma kenniex tfal maħna. Għat jarawa u jimbis rajta? Jimbis rajta u jimbis majta. Laqqas liħor u laqqas huma li kienu fiċin tagħha. Tistaħbit warajhom u jien għamiltilhom, it-tifla tilhom ġiet tistaħbu warajkom. Iduru hekk Mark u jien indur roundabout magħhom, litteralment. It-tifla tisparixxi. Għadda ħafna snin. U fil-bidu l-ewwel podcast li jiena kont bħala guest ma' Sajan kien id-91 u rakkontajt għad l-istorja. Kien hemm persuna bat li video ta' rajt ma rajtx, kien hemm storja fl-istess triq ta' tifla li deret ġodar waħda minn dawk id-djar fej f'din it-triq. Bażikament daħlet mara ġoddar tagħha u rat tifla bil-qeda fuq sufan. Bdiet tistaqsija minn inti, ma bdiex tkellima, marret għall-lassa u ġabet il-pulizija, sakemm ġie l-pulizija dit tifla sparixxiet. Ġifieri ħallita warajha ġoddar tagħha. Mbagħad l-istorja tgħidlek li fl-antik kien hemm xi tifel u tifla qegħdin jilagħbu fit-triq, ma nafx hekk hux karozza jew karozzin, tajret it-tifla u qatlitha. Mostja kellu jkun fl-istess triq. Tifla, fimt? U jien, Mark, naħlef il-li rajta. U jiena, Kate, mus Amerik. Naf. U jien, għax jiena kelli iktar esperjenzi, għaddi sallum il-ġurnata u di għatta miljon darba. Kieku jkollok is-saqsini minti rajta ngħidlek għajnejja, moħħi, rom. Però kux vera kienu qegħdin hemm, ma nafx. It's a fair assessment. It's a fair assessment. U jekk kienet xi ruħ ta' fair. Dik kombatt twemmen ieħor, jiena ma nemmenx biha dik. Dik tar-ruħ. L-ewwel nett Mark, waħda mill-affarijiet li ngħid jien fejn jidħlu erwieħ. Nagħmlu mod il-bniedem għandu ruħ. Il-ġisem għandu ruħ. Il-ħwejjeġ għandhom ruħ. Kif daw dejjem il-ħwejjeġ? Kif dejjem jidhru libsin? Jidru, għax jidru min jiddiskrivijom li kunu, għax ma jidru xarwenin. Għax ma jidru xarwenin, jekk kien hija ruħ. Fimt? Kopja, edin video wkoll, qiegħed tara mara warajh, wara l-arus tagħha, ħasbet għanantu, ma tqaltlu laqqani man nanna. Għallax nanna, għallajn qiegħed waħdi għaw ġorat seġġu għawdex. Illa. Tal-biża. U nemminhom u għannax tkellimt magħhom u jidhru l-nies ġenwini u tnejli huma nista' ngħidax fil-podcast qalwa qed ngħid soldati ġifieri u dak. Apparti minn hekk naf il-familjari tagħhom u naf x'nies huma u xettiċi mhux daqshekk. Daqs Mirko, daqsna tlieta kollha f'daqqa xettiċi. Ġifieri again mhumiex xi tip ta' nies illi għax jħobbu jirrakkuntaw l-istejjer. I can relate, għandi rakkonta d-dadi u mux sanajt jena, xien uħob nirrakkonta, uħob il-labla. Jena u koll. Fimt, ġveri, meta najdom jien ċertu stejjer,
Nibda ngħid imma n-nies ħajgħidu imma l-lajbrek daw jara. Fint? Għax jien jaddew li minn moħħi daw l-affarijiet, ejwa, la jien rajtu. Le, ma d-dinja kollha, kulħadd f'kull rokna tad-dinja għandu daw it-tip ta' stejjer. Issa, ovvjament historically nafu li ċerti affarijiet u ċertu stejjer evolvew ħabba n-neċessità. Sewwa bħalma ngħidu għal Sanssouci, dak kien kazino biex in-nies ma jmorrux lem kienu jgħidu li haunted, l-istejjer li kienet tajt il-nanna, sabu la flus, Alla biss jgħat minn fejġabitom il-flus, sewwa dak kien Ġifieri ħafna mill-folklore inħolo out of necessity ta' whatever li kien hemm dak iż-żmien. Imma hemm ħafna, hemm wisq x'tirrakkonta biex jinnaf. To dismiss everything. Hemm wisq. Ekku. U jiena minn dejjem hekk ġifieri għalkemm nipprova nirrazzjonalizzah l-oġġett, imma tant narhom stejjer sbieħ, tant nemozzjona ruħi nismagħhom u nara il-żbuħija narrattiva tiegħu litteralment. Nies iħobbuhom. Illa-ħani. Per eżempju, każ ieħor li rrakkuntajt fuq il-podcast kienet darba tniġbed ritratt il-belt, kienu xi l-4 ta' filgħodu, l-5 ta' filgħodu, qabel ma sebaħ kien is-sajf, xeba sħana tidlik biċċa t-shirt fuq jien f'nofs ta' triq bejn Kafe Kordina u l-Palazz tal-President, hemm dik l-arkata ta' ħdej il-biblioteka tal-Belt u fejn l-istatwa tar-Reġina, hemm dik l-arkata ħlom b'ritratt partikolari u mort biex nagħmlu, konna jiena u ħabib tiegħi. Qed bit-tripod hekk f'nofs ta' triq jien bejb sigarett. Riħ xejn da s-sajf ġifieri qasra bit-tidlik. U hemmhekk hemm telephone box u letterbox dej xulxin tal-Ingliżi daw il-ħomor. Faċċata ta' Kordina. Għada qed nistenna l xi ħadd tiela minn dil-arkata biex nixbet long exposure ta' persuna iblerjata ġo taħt l-arkata. Fil-pront infetaħ il-telephone box. Għax l-ewwel darba kont taħt letterbox biżball, ma mbagħad ikkorreġejt li common mistake, tiskanta strina. Il-telephone box infetaħ hekk 180 degrees hekk. U rajta rajni jiena u sieħbi rajnihom bajnejna infetaħ. U fil-pront di għamlet hekk boom! U nstabtet 5 ta' filgħodu għalla 5 tal-lejl. Li jien dak il-ħin twerwirna x'marajna l-ħadd, batti tripod jien u jien lox mort qudiem il-Palazz tal-President fejn hemm il-funtana tiela mill-art. Kienet mitfija dak il-ħin u poġġejt il-kamera fuq Madonna waħda minn daw it-toqob tal-funtana. Ġieli kuxal. Fimt? Għadda l-ħin. U meta beda jisbaħu bdew ġejjin dawk l-irġiel bil-gazzetta jpoġġu fuq il-siġġiet ta' Kordina għamilt il-kuraġġ. Għal da' sieħbi għatlotlu Mark għatlahom niftaħtlu għalla telefon box ta' għatlax dietlu jibarajt il-ħadd għatlu jiftaħa. Immun naqbada Marku din kollha apparti illi mizbuha biż-żeba taż-żejt u bisħana li kienet iż-żeba weħlet. Alright, għalqet ma' xulxin. Fimt isu d-dop tagħmel dik naqra tiġistiki. Imma di għandha molla, fakin għandha molla ġewwa. Ejji di biex tiftaħha jien. Sforz enormi. Min ixmerħi. Fimt, batta hekk ukoll għamilt is-saħħa ħseb wara kemm tinfetaħ. 180 degrees u tinstabat. Semmejta fuq il-podcast. Kif tellaw il-video, tellaw il-podcast, ikun hemm persuna għal dik il-bieba rajnija kemm il-darba daw jaħdmu Kordina mill-huma. Rajnija kemm il-darba tagħmilha dil-biċċa xogħol. Vera ma nafx. Jiena rajta. Inti rajta. U ħadd ma jista' jmerik. Ħadd. Ħlief min ikun hemm miegħek. Eżatt. Jekk ikun hemm xi ħadd miegħek. Di again di tiegħi waħdi. U ma di l-biċċa mhux se ngħidha kollha għax kollha hija awkward ħafna. Ma ngħidha l-ħadli bħala storja, imma kont għad-dar tal-mammi, ġifieri il-haunted house. Jiena kelli accident gravi bidejja. Meta neħħejt il-ġibs, ma ksirtomx, ġifieri u di separajtok. Dislocated din u din. Meta neħħejt il-ġibs di baqgħet hekk. Sejn kont goaler, kont nilgħab mal-minors tal-Belt, kont nilgħab First Division basketball minn Form 3. Ġifieri ftita u minn Malta din. So kont nilgħab First Division basketball mad-Depejro. Immaġina, ta' 15, idej kek, ċonga.
dak kien l-ar żmien tal-ħajja tiegħi, dak kien l-ar. Kelli dar periods oħra, però maħabba din, dak kien it-trigger. Meta neħħejt il-ġibs u jdi baqgħet hekk, meta inti tajt neħħi il-ġibs sewwa sa physiotherapy u għamilt physiotherapy kienet hekk u ġiet hekk in many way. Meta kont ġifieri fil-qiegħ meta jiena tnejx għal xejn, għax jiena ħajti kienet l-isport. Għalhekk mela Castello ħdimta hekk. Le, ta' ma rridx nagħmel hekk, le ma kienx komda hija. Naħseb forsi għalhekk kienet easy li nagħmilha. Le kombinazzjoni. Nagħmelhom plażwar nista. Claire kien bitu ċonk, allura Ebbe ħallitu ċonk u jiena tila I digress. L-ar lejl riqet xi ħaġa għajmitni. Kien lejl partikolari, sewwa ma kont riqet. Xi ħaġa għajmitni bħal meta tagħmel torċ ma' għajnejk magħluqa, sewwa ma tiftaħhom tara dak id-dawl biss. Bekk qomt, ġifieri dawl, riqet id-dawl qajjimni faħt għajnejja dak id-dawl seta' kien ħejja mill-torċ ma' għajnejja u tara għalih. Imma qomt bajt nimxi wara dak id-dawl li dam ftit sekondi, ġejt fil-landing fejn għandna landing u għandna purġaman tal-ħadid. U l-purġaman ikompli għal fuq u ikompli għal isfel. Bdiet taħraqni idejja bat il-purġaman u bdejt ngħajjed. U din minn hekk ġiet hekk, id-drittat biċċ oħra. Dik semmek bissa ngħid. Tista' tqum maħsub xi ħaġa imma is-sequence tal-affarijiet u x'ġara li jiena wara li di minn hekk ġiet hekk bħala persuna tatni daqqa hope. Li di, mela minn hekk issa tiġi dritta qatt ma ġi dritta ġifieri kif suppost. Imma hija l-ikbar event, single event li qatt ġrali li bidilli ħajti. Kelli ħafna events żbieħ li bidlu li ħajti, ġifieri niltaqa' man-nies jew it-tieċ jew tarbaħna Champions ta' Malta tal-basketball, ma di kienet life changing, literalment. U ma nistax nispjega jew tgħidli allura ma temminx ma nistax nispjega għala ġrat, il-konsegwenzi tagħha, il-konsegwenzi ta' kieku ma ġrat, kieku ma qajjimni ħadd dakinhar u komplejt kieku sebħet il-ġurnata l-għada, kont naf x'inhuma, x'kienu sa jkunu, kieku ma ġrat dik. Imma tgħidli ghost jew meta nirrakkonta ftit il-biċċa ftit nirrakkonta. Ftit. Imma meta noqogħdu jiena uħuti u anke Luis nirrakkuntaw mixi x'għaddejna daw il-ċuċat iż-żgħar. Id-dar tal-belt, meta taqadhom kollha kien qisu nikteb storja għal ghost, kien qisu kien hemm ghost li kien friendly miegħi. U kull żopp li kien hemm qisu qabeż għalik, qisu li jagħmel xi ħaġa. Biex jgħinek anke di tal-vlalen la huma bdew joffenduni meta tlaqt il-ghost qabeż għalik. Għandi iktar hekk, ta' ġifieri, kellna ħafna episodji hekk. Meta ġejt biex nitlaq, meta innam rajtu ġejt biex nitlaq, anke psychologically qed naħseb li wasal iż-żmien li nitlaq mid-dar tommi jiena, il-vibe inbidlet. Waħda mill-ewwel affarijiet li ġraw kienet di tal-ħana, bdejt nidħol fi trouble. Daret kontrik, għax tlaqt. Kelli oħra, imma gen, ġifieri kombinazzjonijiet, imma meta taqgħadhom flimkien hemm rakkont sabiħ, kelli oħra lejn l-aħħar. Di mela tal-aħħar. Kellna sufan waħdu. Kenna salott u sufan waħdu abjad. Id-dadi kien barman, kellu xkaffa mal-ħajt, mini-chairs, imma mimlija mini-chairs. U jekk il-mini-chairs kienu għaw, il-pultruna kienet għaw. Poġġejt fuq il-pultruna kien lejli ma stajx norqod ħanajda hekk. Bil-headphones, għat niftakar, għat nisma l-ozi, għat nisma il-Blizzard of Oz. U nisma' f'dak l-istorbju men bil-headphones. Xi tlieta rabba ta' fil-għodu, whatever. F'nof dak l-istorbju nisma' minn kemm taħt għajnejja biss, dlam ċappa, bil-lejja nisma' taħt għajnejja. F'dak id-dlam fuqi nara dalma ikbar. Split seconds, dalma ikbar. Niżla fuqi hekk. Mela marret għamilt hekk jiena u il-ħoss men taħġiġ ma' l-iskaffost l-imsimer ta' fuq faqqaw. Ikel marbuta minn fuq, marbuta minn isfel, faqqaw. Dimma nizlet ċek, nizlet ek. Ek fuqi. Il-frame li bisni men.
li bisni l-frame u l-friċ kien fuqi, ma nkissrux ta' fuqi, u l-oħra ta' malar. Ma weġġajċ. Le, imma men. Id-dad kulħadd jixal, għandna kellna familja kbira, nissier għadu sal-lum janni bija, li għadu sal-lum, ġifieri laqas għandi spjegazzjoni ta' kif iż-żopp waqgħu daw, ma waqgħu. U tajt li kellhom jaqgħu għax kellhom imorru dawk l-imsiemeri, tajt missieri jgħidli li ntfajt fuq il-poltruna bil-golf. ċaqlaqt il-ħajt. Imma l-lum Mark, l-lum tajda għalik u għamiltek tajda l-lum. Għax l-lum. Xorta, ġifieri jekk għandek, if you have to rationalize it. Hemm spjegazzjoni easy ħafna, meta għadhom flimkien. Imma meta inti tibda semmi daw il-kombinazzjonijiet kollha. Iwa. Jiġu xi ħaġa ikbar. Jekk ma nemmenx li kollox huwa kombinazzjoni. Nemmen bil-kombinazzjonijiet. Da kombinazzjoni. Ma nemmenx, jien flebda kombinazzjoni ma nemmen. Kollha nemmen bihom. Vera li għax ma tajt it was meant to be. Ma nemmenx f'kombinazzjonijiet ġifieri jien naraħ li ma jiġri xejn ta' xejn. Le jien hekk nara kollox. Tara ħarem inti nagħmel tastja. Jien hemm ħafna affarijiet li ma nemminx bihom, Mark, imma hemm ħafna affarijiet li ġaluni naħseb. We're linked. Ejwa. Id-dinja, l-stardust, b'xi mod kollox jillinkjana mal-imoddi, mal-futur, mal-istile, hija jitkellem fuq dik li n-nies jinġibdu lej l-istess tip ta' nies. U hemm logic wara, hemm logic sabiħa wara, hemm scientific explanation. Quantum entanglement, u mbagħad jekk titmur xi ħaġa new age, ngħidlek law of attraction, huma kollha teoriji ġifieri. Jiena moħħi simpli, forsi jiena caveman. Jiena l-ostja ma jħrix minn hemm u ma mara. Kieku ħrix minn hemm biex miżewweġ. Però jiena Mark ngħidlek waħda, bħalma ngħid il-Mirko. Inti deep down hemmhekk ara x'imkien hemm nara xi ħaġa żgħira. Li inti temmen. Jew inkella ħallew ngħidlek x'temmen. Tixtieq li temmen. Ma tagħmilx differenza kbira. If I have to have it, il-belief, inżommu, b'daqshekk. Ma jibdillix ħajti, it makes it nicer għali, il-fatt li daw l-affarijiet ġraw. Di bħal meta nitkellem fuq Alla, ma ngħidx li ma nemminx balla. Għax li meta tgħid li ma nemminx, qed inkun kategoriku. Naf li m'hemmx, ara kemm tkun bravu jew arroganti biex tgħid. Allora, jekk hemm, jekk m'hemmx, fucking mhux xogħol qed imur għax-xogħol għada, whatever it has to happen. Has to happen. U prova ma ndaħħalx l-Alla jew reliġjon fl-affarijiet li niddeċidi li nagħmel. U di tal-ghost issa nara l-istess, fis-sens jekk nemmen jew ma nemmenx ma jibdillix l-outlook ta' kif ngħixin jew ħankompli niktiba di l-ostja storja, di ghost story, I will still do it. U mhux se niktiba differenti, anzi niktiba naqbad l-esperjenzi tiegħi u nimmultiplikahom by 10 because it's nice, it's beautiful. U min ħobb jisma' u min ħobb jara. Ħafna. Aħna Mark nirċievu partita stejjer, ġifieri biċċa kbira jien ngħidulhom isma' flok toqgħod tiktib li jibgħat li voice message. U jiġieli jibgħatulek kwarta voice message. U toqgħod tisimgħu biex inti tara l-way to depth tiegħu l-istorja biex tistiednu fimt ġiex minnu lesta. Daw taf tiġbor 10 minnhom. Għadhom f'wieħed. Tista' ma naqa' diffiċli biex tikkombina lil kulħadd mhux iġibhom video chat jew jirrekordjaw lil infushom. Tgħinhom tiġbor 10 osra. Jibgħatulek 20 tażel aħjar 10. U da għandi persuna qed jirristrutturaw id-dar tagħhom u marru joqogħdu ġo flat tal-kiri. U da għandu dak li jissejjaħ bil-Ġermaniż poltergeist. Poltergeist huwa cheeky ghost, kelma Ġermaniża, l-affarijiet. Li daw bażikament daw qatt mesperjenzaw daw l-affarijiet, daw kemm ilhom ġuddan il-flet. Kaborzi jinfetħu, platti jtiru, minn dal-affarijiet, kxaxen jinfetħu, affarijiet jinħbew, jidru wara ħafna żmien. Da tant iddejqu, tant ġifieri, tant Għal-bidu kienu jibżaw, ovvjament, kun naħra taħti. Imma daw tant drawħ, tant iddejqu, li darba minnhom għamma l-lejl dax, da kienet jagħmilhom psychological, literalment, psychological warfare. Da kienet jipprova, literalment, immarradhom, ġifieri inti tqum bla saħħa xogħol. Biex ikeċċihom id-dar imma naħseb? Ma nafx, jien ma naħsibx.
Għax jiena naħseb ukoll illi mingħajrek dawn l-entitajiet, mingħajr il-biża' tiegħek. Mhuma xejn. Dawn huma xejn. They feed on your energy, on your fear. Mela inti da ma jridekx titlaq, għax da jekk inti ħad titlaq. Jitlef il-purpose. Jitlef il-purpose kollu. Fimt? Li da darba minnhom qabżet l-ċinga, tant wasal fix-xifer li qam jidaj fil-kċinat, jara l-kaborz jinfetku kxaxen jinfetku. U għallu għadaħħa jqaf u jidaj fil-kċina. U waqaf kollox. Għalli għamilna 15, għalli da għalli ma tismax kuċċarina titċaqlaq. Għalli f'daqqa waħda. Għallissa din ninjorawh. Ġifieri r-raġa beda jagħmilhom affarijiet wara 15, ma nafx kemm. Raġa bda jagħmel qalli qed ninjorawh. Jiena meta qalli hekk bdejt naħseb. Għatlu qed attent għatlu x'jekk ħadd injorah, għatlu issa għatlu ħajamellek xi ħaġa. Għatlu li ħajġalek. Tagħti kasu. Jiftaħlek iċ-ċilindru tal-gass pereżempju. Però mbagħad again ħanarġa' ngħidilek, ġifieri dan ħajftaħlek iċ-ċilindru tal-gass biex jolli kullum kien biex joqtlok, mingħajrek mhu xejn. Fimt? Jekk tirraġuna hekk. Jekk tirraġunaħħa hekk. U għandu l-provi da, se jibatlek. Għandu l-videos. U ġej jirrakkontaħħa suppost, nisperaw. Nirċievu ħafna affarijiet. Poltergeist from Malta. U poltergeist, il-Ġermaniżi jemnu ħafna bih. Poltergeist, cheeky, again, cheeky, trickster. He's tricking you. Il-film Gremlins, il-Gremlins fl-antik kienu mhux dawk il-monstri l-ħodor li naraw aħna. Gremlins kienu spirti li jattakkaw l-affarijiet teknoloġiċi, karozzi, washing machines, daħal gremlin. Fil-fatt il-gremlins mill-Ġermanja wkoll ġejja. Ukollġna. Tal-aħħar, li mur ghost film favorit tiegħek? Ejja, wieħed mhux 8. Tkunx clever, li għandek ġo moħħok issa, li mu l-ghost movie favorit tiegħek? Qed tipprova tkun clever, man. Le qed nipprova niftakar. Tant nara, ajwa, tant nara. L-aħjar wieħed li rajt. Mhux kieku għat li tal-alieni kont nirrispondik mill-ewwel. Mhux aliens, dik storja podcast differenti. Ghost story. Tiegħek li mumir? The Others. Top. Marma laqwa tlieta. The Others tajjeb. Jagħmel sens. Wista. Però jiena kont ħanajlek Sixth Sense. Jiet fit-top 3. Jekk inti l-1 u inti 2, it-3 tiegħi. El-orfanato Spanjol, The Orphanage. Mhux The Orphanage li jagħmlu l-Amerikani. La ma rajtux. Ta' Bayona, li għamlet ta' Tsunami. L-executive producer Guillermo del Toro, mawwet mill-antiki. Batlek il-link. El-orfanato. Ghost story. Kif suppost, imma jlaħħa hekk ma dawn, imma mhux Amerikan. Ġajdilna xi ħaġa, għaliex qed tgħidilna knife. X'inhi sikkina, għaliex issa sikkina? Clockwise. Clockwise. Stupid. Illa Madonna men. Il-balom. Da bis-serjetà. Stupid għalli. Li qed tajt stupid. Għal min qed tajt stupid. Ara ma jgħidx Doneo. Maġina jgħid Doneo. Maġina. Dak id-demel qed ngħid. Iżob, hej. Għalli xattinna stupid. Xalet ukoll. Ara. Imma issa qabdet lejla keħa. Għaw xi ħaġa tridna nitilqu għax issa qisek biħsibek titkellem. Aħna ħan nitilqu, ħan żarmaw. Tridna nitilqu jew nibqgħu hawn? Tfadallek x'tgħidilna?
Is-saħat it-tantana għax għadnilek ħanet il-qulem is-saħat it-tanta. Mela tkellem jekk titkellem. Għajt xi ħaġa. Energy. Għaliex qed tgħidilna energy? Arġi xal il-piramida jekk qiegħataw. Jekk qiegħataw xal il-piramida fuq in-naħa tax-xelluk biex torina li qiegħataw tixal ħadra. Il-minat stupid. I'm not sure. Min tixċerċiex. Wooden. Bat jitkellem Mark issa. Ħasna sejrin, no? Ma spjeganna ħaġa, tridna nitilqu jew le. Jekk tridna nitilqu, ixal il-ħamra. Sissa mtixtorina li qiegħataw. Fool issa qalli. L-ewwel stupid issa fool. Jiena fool? Għalija tajt? Jekk għalija iktib li iva. Għajli yes. I told him. Martha. Please go. Please go. Immorru ġifieri. Move out of my way. Please go, move out of my way. Nobody knows. What nobody knows? Please listen. Qed nisimak. Xi trid tgħidilna? Missa tkellem. Qed tgħidli please listen. I'm behind you. Fej. Minix narak. Wooden. Down. Illa madonna. Watch us. Orini fej qiegħed minix narak. Warajk. Warajk qalli. Flashlight. Titnixal id-dawl? Flashlight qalli. Snaffejn it-torċ. What year is it? 2026.
Għax kien. Patient. Continue. Inkomplu. Restless. Speak. Qed nitkellem. Għaw qiegħed viċin. Għax għamel? Le. Give it back. Xiex. Femna sew, xi trid. Għax issa maħniex nifhmuk. Fej qiegħed l-ewwel għat li I'm behind you, fej. Undoubtedly. I'm behind you tagħmel sens f'Ghost Hunt. Fimt, knife tagħmel sens. Despair jew xqal tagħmel sens. Please go tagħmel sens. Ghost Hunt. Ma pereżempju mhux ħajajlek jien naf alla Butterfly pereżempju. Jekk kun trid tagħti sens kollox, kull kelma li jgħidlek għati sens, immaġina kieku f'mument strateġiku jgħidlek Butterfly. B'xi mod tipprova tinterpretah. Eżatt. Jekk hawn pinġija ta' farfett tajlu għaw qiegħed. Fimt kif qed tajt inti, ġieri kieku jgħid Butterfly li hija kelma bla sens. Nek jgħidlek Butterfly hawnhekk hawn tpinġija. Absolutely not. Absolutely not xiex. Jien naf li rendim, jien għalhekk ma nemminx bihom daw, mbagħad kultant meta nibda nara daw l-affarijiet. Li ma tkellem xejn da inna hawnhekk inlabalbu aħna mpallaw vera l-qasfa taħħalqu, mhix kif għadnilu ħatilqu, bom. Qabad alla jpalla. Sawa ta' ma titkellem bil-Malti, x'ista jkun forsi bl-Ingliż? Cross. Cross. Cross fejn taraħ issa li? Surgeon. Surgeon. Per eżempju, surgeon ma tagħmilx sens. Għall-inqas ma nafx. Peress li qed jobżoq kliem bum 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 inqas effettivi. Għax jien ħass rendim. Kieku waħda fil nerġa' ngħidlek l-emmulaw tipprova tagħti sens lil kull kelma li jgħidlek għala volja tinstema' immaġna kieku qal surgeon biss. Tajt probabbli kien hawn jien, naf tipprova tagħmel sens minnha, ma hekk le. Hemm iżjed kliem li tixtieq tgħidilna, tgħaddilna messaġġ, ċaqlaq xi ħaġa, orina li qiegħed hawn, tina sinjal ċar, naqbduk fuq il-heat kamera, ersaq lejn il-piramida. Għandek ħafna options biex tikkomunika magħna, jekk trid tikkomunika magħna. Qed tiffrustrani. Beżżana b'xi ħaġa, pereżempju. Jien ma nibżax minnek. Orina xi ħaġa. Devil. Naf, thank you. Għalli devil, ostja. Inti devil ġifieri demon inti x'inti. Tina kliem ċar ħalli nifhmuk. Dili qabad.
K2 meter u Tri-Field xej, xej, zero. Ħammorru lemma aħna. L-aħħar ċans għandek biex tkellimna. Mela, ħanibdew nżarmaw. Daħan ħalleħ mixaw lemma. Nawk jgħid xi ħaġa oħra. Yeah. Għattifraħ sejrin. Għajliva. Għad kelmekx bil-Malti. Ekk ikun cool u mux random. Joey. Mux hekk. Waħda mill-affarijiet li tal-limt. Ija. Għat t-challenge daw l-entitajiet. Imma menna stja bat meta nibda nara daw l-affarijiet, xejn nibda ngħid jien ma nibżax jien b'żobbi. Jien hekk ta' jien mbagħad ngħid fuck it, issa naraw. Mbagħad jiġri li jrid, jien hekk nirraġawna. Da ma jista' jagħmel li xejn lili. Ma fl-istess ħin bħalek li tkun innamorat miegħu l-oġġett ta' x'tidher passionate fuq dan l-affarijiet li tagħmel, ju kważi anke jien qiegħed hawnhekk li ma nemminx ngħid kellu bżonn jiġri xi ħaġa, kellu bżonn biex ma tinħelix il-ħin nara bħalek ju tajt li żobbi you actually would want to will it. To manifest it. Għax għalik tkun waħda mill-highlights ta' ħajtek. Sejn onestament, jena dana mhux essaċ huwa topic li ma rridx nuża l-kelma jispecialize on. Ma mhux it-topic li jiena l-iktar li jiena interessat fuqu. Dik l-iktar immaġina aliens u l-affarijiet. U dawn l-affarijiet. Still minn tista' tgħix ħadd jiġifieri li kieku jien naf. Examine. Jew kelma. Who is she? Għall-omma. Jimmanifesta jien naf, jew kelmek bil-Malti da u jimmanifesta xi ruħa u jew anka li tkun ġifieri highlight fil-ħajja tiegħi jaħseb wara għalik. U żgur, kieku jkolli nara xi ħaġa hekk, pereżempju waqt Ghost Hunt. Naħseb illi kieku ma nafx, minni ma nafx nagħmel ġifieri jiena qed ngħidlek ma nibżax. Però He will touch you. ejja missni mela. Jekk kun iffaċċjat minnu l-oġġett tiksaħ għax Irridek tmissni. tiksaħ. Missni. Move it. X'qal? Move it. Move what? Missni. Tinsiex ir-radiation meter. Jgħat hemmhekk. Nġbora mir. Nġbora. Inti Move out of my way. All right. nersaq, Kemm nġbor li? kellek tmissni. Ejja, missni. Għandek il-ħidnan. Female. Nakkarriċa ħaġa tiċċaqla. Ġija, mur fit-tira. Rajċa ħaġa tiċċaqla. Always. Ma nafx hekkux daw l-shadows tal-kamera, ma rajċa ħaġa tiċċaqla. Naħseb li u hemm il-graffiti. 99% graffita rajt. Mela ħammorru aħna, ħanitfi.
Uġbitni Mirko di. Għara Markina kif naraħħa li da kollu ħajdu l-BS. U forsi wishful thinking għax nixtieq li jiġri xi ħaġa. Issa naf li ħajkun hawn xi nies li ħajgħidu għax tipprovokja u ħafna minn da shit. Jiena nħares lejha bħala esperiment kif għadt inti. Jekk tħares lejh hekk. Fimt? Kejt, għandek inqas ċans li tiżappunta ruħek milli kieku tkun investit spiritualment fih l-oġġett għax ma rridx inkun buzzkill ma nimma ħadd minn najr. Le, assolutament. Kun fil-kumpanija tagħkom tqajt miegħek għall-ewwel darba llum. Għadna 4 stejjer. Għadna nirrakkuntaw li nirrakkunta noqgħod ma' kulħadd jien. Nirrakkuntaw nisma'. Però ġifieri mhix xi ħaġa li nista' ngħid. Ora, tara kemm domna mpallaw, ma tkellimx pereżempju l-Ghost Box. Kif għadna ħanitilqu qabad ipalla. Tipo beda jgħid ċertu affarijiet li forsi jagħmlu naqra żgħira sens. U hija tista' tirraġuna nkun l-avukat tax-xitan forsi ma jagħmel xejn sens ukoll. Eżatt, jiena għalija qisu kif ħaqbad ngħidlek kollox random bekk ma nemminx bihom daw it-tip ta' apps. Imma ovvjament jintużaw minn ghost hunters jiġifieri mhux Maltin biss. Kellu jgħid kelma li tagħmel sens f'mument partikolari, immaġinament kieku jien naf tgħidlu kemm ilek tgħix hawnhekk u jgħidlek jien naf 11 years qed nivvinti issa. Eżatt. Imma jgħidlek xi ħaġa hekk at a strategic time, ikun super fucking cool. U taf tkun kombinazzjoni wkoll. Ukoll. Jiena ngħidlek li kollox kombinazzjoni. Mbagħad nipprova Mark, mbagħad hemmhekk tidħol ir-replication. Jekk insaqsih kemm ilek hawn jgħid 11 years, illa men rispondini. Imma mbagħad jekk ħanajdlu isma' tini kulur u jgħidli pereżempju karozza. Ekku. Ma tajtniex kulur, fimt? Mela ma replikajtiex. Minn hawnna. Bilkom moħħok dik biżżobb ta' kamera. Ta' fejn nixtieq nagħmel ghost hunt? Mystique. Fejn? Mystique, u fuq. Hawnhekk.